Simon Busuttil mhux beħsiebu jħalli l-kap il-ġdid tal-Partit Nazzjonalista imexxi għal rasu. Meta kompla bl-allegazzjonijiet infondati li kien jagħmel qabel l-elezzjoni ġenerali u li bihom wassal il-partit tiegħu għall-ikbar telfa elettorali fl-istorja ta' pajjiżna, f'intervista fuq Radio 101 il-ħadd filgħodu Busuttil għamel l-intenzjoni tiegħu ċara se jkompli bit-tattiċi li adotta meta kien kap anki meta ma jibqax fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista. Jien xorta anki meta ma nkunx kap tal-Partit Nazzjonalista ser nibqa' niġġieled. Busuttil għażel li jkompli bl-attakki tiegħu kontra l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna, fosthom kontra l-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali, għaliex skontu la darba l-istituzzjonijiet tal-pajjiż se jkunu qed jinvestigaw l-allegazzjonijiet li jagħmlu, dawn mhux se jagħmlu xogħolhom tajjeb. L-għodda tal-Istat, il-Pulizija, l-Avukat Ġenerali, l-istituzzjonijiet f'pajjiżna qed jintużaw bil-maqlub tal-mod kif għandhom jintużaw. Meta tkellem dwar is-settur tas-saħħa, Simon Busuttil reġa' infex fi kritika ħarxa kontra l-investiment tal-Vitals Global Healthcare f'pajjiżna li minnu se jgawdu l-Maltin u l-Awċin kollha. B'reazzjoni għal dan il-Partit Laburista qal fi stqarrija li dan ikompli juri li l-Oppożizzjoni, il-kap tagħha u l-kandidati għal kap il-ġdid tagħha huma kollha staġnati għal żmien ta' qabel l-elezzjoni. L-istess diska li Simon Busuttil kien iddoqq qabel l-elezzjoni u l-poplu irrifjuta bil-vot tiegħu.